Salm numru 16. Alla l-aqwa ġid u għena. Ħarisni o Alla, għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej, int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art. Fihom hi l-għaxqa kollha tiegħi. L-hemm tagħhom ikattru dawk li jaħtru Allat oħra. Lil dawn ma nsawwabx id-demm b'sakrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Il-kejl tagħni art li taxxaq, messni sem tassew għal qalbi. Imbierek lil-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek.